Il-ħamis saret laqa bejn il-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk u rappreżentanti tal-Bejja tal-Monti tal-Ħadd fix-xatt tal-istess lokalità. Dan fid-dawl tal-inizjattiva tal-Kunsill li sejjaħ li residenti xlukkajri sabiex jivvutaw dwar bdil fil-ħin tal-armar tal-Monti tal-Ħadd. Is-sibt ix-xlukkajri se jkunu mistiedna jitfgħu il-vot tagħhom u jiddeċiedu jekk il-Monti ta' Marsaxlokk jalaqx fis-6 ta' filgħaxija kif il-fatt jagħmel bħalissa jew jalaqx fit-3 ta' wara nofsinhar. Net News tkellem ma' Raymond Tabone fisem din l-assoċjazzjoni wara l-laqa mal-Kunsill. Raymond Tabone qal li l-iskop tal-laqa kien li bħala assoċjazzjoni ikunu jafu l-pożizzjoni tal-Kunsill. Skont Tabone l-pożizzjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Bejja dwar il-bdil fil-ħin hija ċara. Ma naqblux, żgur ma naqblux u ma naqblux. Aħna nemmnu li l-poplu ta' Marsaxlokk għandu fejn idur biżejjed jekk minn fejn għandna bżonn nirregolaw jew norganizzaw permezz ta' management, hemm bżonn ikun hemm management taħtu illi josserva l-liġijiet kif huma għax jiena nagħmel il-liġijiet kif huma biżejjed, l-importanti li ninfurzaw il-liġijiet li hemm. Staqsejna lil Tabone għalfejn il-Kunsill qiegħed jipproponi li jqsar il-ħin tal-armar tal-Monti nhar ta' Ħadd. Aħna kif qed naħsbu huwa għaliex kien hemm wiegħda elettorali tajlu illi wedhom illi suq ħannaħħu u suq ħanamlu hekk u suq ħanamlu hekk biex naturalment din kienet tattika ta' xi politika biex forsi jitelgħu fil-pożizzjoni issa waqt l-elezzjoni u naħseb illi dik hija. Il-vot dwar din il-kwistjoni jittieħed is-sibt u r-riżultat mistenni jkun magħruf aktar tard dakinhar stess hekk kif il-voti se jingħaddu eżatt wara li tagħlaq il-votazzjoni.